Aħna nemnu b'mod sħiħ li l-ġid li jista' jinħoloq Fawdex ikun jista' jitferra l-Malta wkoll bżonn bidla fil-mentalità. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech il-ħadd filgħodu waqt attività politika fir-Rabat Għawdex fejn insista li l-Partit Nazzjonalista jemmen li Għawdex tista' toffri l-opportunitajiet li żgħażagħ għaż-żgħażagħ Għawġin ħaddiema u professjonisti li jridu jixtiequ l-futur tagħhom f'Għawdex. Aħna nibqgħu ninsistu li Għawdex għandu jkollu il-Kunsill Reġjonali illi għalhekk id-deċiżjonijiet iva jistgħu jittieħdu mill-Lawċin stess. Għax Lawċin jafu eżatt xi jridu. Bernard Grech saħaq li l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern wettaq u jżomm il-kelma tiegħu iżda insista li dan il-pajjiż għandu bżonn bidla fil-mindset. Kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li Għawdex kapaċi joħloq ġid ekonomiku kbir tant li jista' jferra l-ġid lejn Malta. Nirridu naslu f'punt fejn mhux talli ma nibqgħux naħsbu illi l-ġid f'Għawdex irid iferra minn Malta bil-fors. Mhux talli l-ġid f'Għawdex iferra għal Għawdex stess, imma aħna nemnu illi l-ġid f'Għawdex nistgħu bil-għaqal u bl-għajnuna ta' kulħadd tant ikun miex il-qudiem u jikber li jista' jferra għal Malta wkoll. Ejjew nemnu fil-bidla fil-mindset. U qal li l-poplu Malti jrid jimxi lejn din it-triq il-qudiem għall-Partit Nazzjonalista madankollu insista li triq għadha waħda twila għal daqstant kulħadd għandu jibqa' jaħdem saqajh mal-art. It-triq il-qudiem ta' Partit Nazzjonalista l-iva. Dik hija mhux biss tema li għażilna għal dawn il-fest tal-indipendenza, triq il-qudiem. Imma llum il-ġurnata evidentement anke l-poplu Malti irid milli jidher jimxi magħna din it-triq il-qudiem. U fil-waqt illi nirringrazzja ħadd nota anki tas-surveys illi kellna dalgħodu. Xorta waħda it-triq għada twila u għada għattela. Ejjew nibqgħu naħdmu. Aħna nibqgħu xorta waħda il-partit illi jemmen fil-futur ta' pajjiżna imma nemnu li dak il-futur nistgħu noħolquh biss flimkien. Bernard Grech appella l-bidla fil-mentalità fejn ħadd ma jibqa' lura u li kulħadd ikollu d-dinjità u valuri li jixraqlu. U insista li hemm bżonn li jinħoloq il-ġid ekonomiku li jgawdi minnu kulħadd f'atmosfera libera mhux ristretta imma illi ssaħħek illi ma tajjeb ma jħilx ħażin iżda insista wkoll illi l-ekonomija ma tridx biss tissaħħaħ f'Malta iżda anke f'Għawdex. Bernard Grech tkellem dwar il-bilanċ bejn in-negozju u l-ħajja u l-benesseri taċ-ċittadin fejn ġab eżempju prattiku bil-Pjazza San George fir-Rabat Għawdex bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jisħaq li huwa minnu li n-negozji jridu jkatru l-ġid iżda dan ma jfissirx li jitnaqqar mid-drittijiet tal-poplu għaliex pjazza għandha titgawda minn kulħadd u mhux minn 4 min nies biss. Kap tal-Partit Nazzjonalista tem jgħid li ħadd ma jista' jibqa' lura u Partit Nazzjonalista fil-Gvern biss jista' jassigura ħidma u inċentiv biex il-familji Maltin u Għawċin jaraw tnaqqis fit-taxxa tnaqqis li jfisser investiment fil-futur fl-uliet illi rridu inwiżnu u nsaħħu. Aħna nemnu illi il-familji tagħna qegħdin jinvestu fil-futur, qegħdin jinvestu fit-tfal, fiż-żgħażagħ tagħna. Allura rridu nwiżnuhom ħalli ma jibqgħux jinqabdu u jintafsu u jweġġaw minn kull naħa. Il-familji tagħna rridu insaħħuhom mhux bil-kliem kif jagħmel ħaddieħor imma bis-soluzzjonijiet u bil-pjan illi għandna. Tant Bernard Grech saħaq li l-Partit Nazzjonalista għandu pjan u soluzzjoni ta' garanzija għat-triq il-qudiem tal-poplu. Għalina ħadd ma jista' jibqa' lura. Se nkunu qegħdin ninsistu u nkunu qegħdin naħdmu, ninvestu u ninċentivaw biex int timxi l-qudiem. Francesco Catania, Net News.